Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi organizza serata li fiha rikonoxxa il-ħidma ta' diversi persuni fil-komunità magħrufa bħala loti tal-onorifiċenza Mertu Siġġiewi. Din is-sena fost il-persuni rikonoxxuti għal dan il-mertu kien hemm Fader Martin Mikallef li din is-sena jala 10 snin imexxi id-Dar tal-Providenza. Nixtieq nuri l-ewwel nett l-apprezzament tiegħi lill-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi li joġbu jagħtini din l-onorifiċenza fl-okkażjoni ta' Jum is-Siġġiewi. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lis-Siġġiewin kollha ta' dak kollu li jagħmlu għal din il-lokalità. B'mod speċjali lill-Sindku, lill-Kunsilliera kollha li naf kemm jaħdmu biex din il-lokalità tingħata dak kollu li jixirqilha. Il-Kunsill Lokali ta' unur ukoll il-laqta tan-nar San Nikola għall-okkażjoni ta' 50 sena mill-anniversarju tagħha l-istorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu lil Joseph Xkembri li ilu snin jagħmel riċerka fuq is-Siġġiewi kif ukoll lil Michael Vassallo magħruf għat-tpinġija bħalqu talent li żviluppa wara li inċident sfortunat kien illimita il-moviment tiegħu. Ingħata dan il-mertu ukoll Dundjone Kutajjar, saċerdot għal aktar minn 45 sena li huwa mis-Siġġiewi u li serva anka fil-parroċċja tas-Siġġiewi. Is-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit f'diskors tal-okkażjoni qalet li l-Kunsill Lokali huwa impenjat isaħħaħ il-faċilitajiet lill-komunità u qed jippjana li jiżviluppa night shelter fil-binja taċ-ċentru ċiviku. Hija tkellmet ukoll dwar pjani għal Arlapsi, investiment f'aktar toroq u l-infrastruttura fl-attivitajiet kulturali u ħidma kontinwa biex ġimħares l-ambjent u jsir żvilupp sostenibbli fis-Siġġiewi. Preżenti għal din is-serata kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija bħala resident tas-Siġġiewi kif ukoll is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli.